Żewġ ġufintur ta' 15 u 14 sena rispettivament qed jinżammu taħt arrest preventiv wara li fil-qorti ċaħdu l-akkużi ta' serq terba vetturi, ta' pjanċi ta' reġistrazzjoni, serq minn ġo vetturi u illi kkawżaw ħsarat fuq vetturi fosthom karozza tal-pulizija fost oħrajn. Meta l-Maġistrat Dorin Clark ordnat li dawn jinżammu arrestati ta' 14 sena rreżista l-arrest u nstema' jgħajjad biex iħalluh kwiet inkella se jkister l-awla. Il-Pulizija spjegat li l-ħadd wara nofsinhar waqt ronda f'Ħażebbuġ, membri mir-Rapid Intervention Unit innutaw karozza tal-għamla Isuzu Gemini tinstab b'mod sospettuż. U ftit wara ġew informati li din kienet irrapportata misruqa dakinhar stess filgħodu minn Birkirkara. Kif indunaw bil-Pulizija l-ġuvni ta' 14 sena beda jsuq f'bosta toroq biex jevithom. Intqal ukoll li f'daqqa waħda l-vettura waqfet u l-ġuventur ippruvaw jaħarbu bil-mixi iżda ġew arrestati ftit tanħin wara. Min iktar investigazzjonijiet li saru mill-Pulizija tad-Distrett ta' Birkirkara irriżulta wkoll li bejn is-22 u l-24 Ottubru iż-żewġ żgħażagħ allegatament serqu vettura minn San Pawl il-Baħar u oħra minn Marsa Skala, apparti pjanċi ta' żewġ vetturi minn Tal-Pjetà u diversi oġġetti minn żewġ vetturi f'Ħażebbuġ u f'Marsa Skala. Il-ġuvni ta' 14 sena kien akkużat waħdu illi fit-12 ta' Wissu li għadda seraq Suzuki Samurai minn Naxxar, seraq mobile bi vjolenza minn Birkirkara fil-bidu ta' Ottubru u li kommetta reati waqt illi kien fuq probation. Ex-coach illi allegatament abbuża sesswalment minn tifla ta' 15 sena inżamm arrestat wara li tressa il-qorti jitnejn fil-għaxija. Hawnhekk l-Ispettur John Spiteri qal li kienet l-Aġenzija appoġġ li tefed dawl fuq il-każ wara illi t-tifla jidher illi fetħet qalba dwar is-sitwazzjoni ma' xi ħaddiema soċjali. Jidher illi t-tifla qalet li l-allegat abbuż kien ilu jseħħ sa xhur qabel ma sar ir-rapport. Fost oħrajn intqal kif ir-raġel allegatament kien jgħid lit-tifla biex jakkumpanja fit-triq lejn it-taħriġ u lura d-dar u hawn kien allegatament imissa b'mod indiċenti. Kien innotat ukoll li l-akkużat kien diġà nstab ħati ta' każ identiku lura fis-sebgħinijiet.